Malta għandha fost l-inqas żgħażagħ ta' bejn 15 u 29 sena li jinsabu f'riskju ta' faqar fl-Unjoni Ewropea. Dan joħroġ mill-aħħar ċifri uffiċjali tal-Eurostat. L-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea fejn jirriżulta li fl-2022 Malta kellha rata baxxa ta' 2.2%. Minn din l-istatistika ħareġ li Malta tingħaqad ma' 11 il-pajjiż ieħor fl-Unjoni Ewropea li għandhom rata taħt 3% ta' żgħażagħ li jinsabu f'riskju ta' faqar. Miċ-ċifri tal-Eurostat ħareġ ukoll li rata pajjiżna iferm inqas meta mqabbla ma' rata medja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Dan hekk kif ir-rata medja ta' żgħażagħ li jinsabu f'riskju ta' faqar fl-Unjoni Ewropea hi ta' 6.1%. Instab li l-ar sitwazzjonijiet għal żgħażagħ fl-Unjoni Ewropea huma fir-Rumanija b'rata ta' aktar minn 25%, segwit mill-Bulgarija u l-Greċja. Ir-rata ta' żgħażagħ f'riskju ta' faqar f'pajjiżna iferm inqas minn dawk ta' pajjiżi Ewropej ferm akbar minnha. Dan hekk kif skont l-istess ċifri tal-Eurostat kemm Franza u anke il-Ġermanja għandhom rata li tisboq is-6%. Dawn iċ-ċifri ġew irreġistrati fi żmien meta kien hemm ir-restrizzjonijiet mill-pandemija globali u anke meta bdiet l-invażjoni Russa fl-Ukrajna li ġabet magħha il-kriżi tal-enerġija u l-inflazzjoni. F'dan il-perjodu mhux biss iż-żgħażagħ Maltin u Awċin baqgħu isibu l-akbar opportunitajiet ta' xogħol bl-aqwa investimenti, iżda wkoll il-postijiet tax-xogħol ġew garantiti grazzi għal miżura tal-wage supplement fi żmien l-industriji sħaħ kellhom jalqu l-bibien minħabba ir-restrizzjonijiet tal-pandemija. Il-politika progressiva tal-Gvern Laburista immexxija mill-Prim Ministru Bertabela waslet biex illum ukoll għandna l-inqas rata ta' qatt fl-istorja tal-pajjiż u anke fl-Unjoni Ewropea. Sa dan it-tant dwar din l-aħbar tkellimna mal-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon. Hija aħbar sabiħa ħafna, aħbar sabiħa ħafna mhux biss bħala gvern ovvjament imma bħala pajjiż. Il-rata ta' żgħażagħ f'riskju ta' faqar f'pajjiżna hija ta' ftit iktar minn 2%, hija l-inqas illi għandna fl-Unjoni Ewropea u hija terz ta' dak li hija l-medja fl-Unjoni Ewropea fejn qiegħda madwar 6%. Jekk mixejja prova ċara konkreta ta' kemm il-policies soċjali li mexxiet amministrazzjoni Laburista f'dal aħħar 10-11 sena tagħti l-frott mixtieq.